Id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo iddikjara fil-Parlament li qabel ma pajjiżna qaleb il-ġenerazzjoni tal-elettriku għal gass mill-heavy fuel oil kellna arja aktar nadifa. Mela meta ma kenniex il-power station il-ġdida taħdem, kellna arja nadifa iktar. Vassallo stqar dan waqt l-aġġornament fil-Parlament li matulu kritika wkoll id-deċiżjoni tal-Gvern li jibda jħaddem il-power station tal-BWSC bil-gass flok bil-heavy fuel oil, jiġifieri l-aktar żejt li jniġġess. Skontu din il-qalba mhux vera waslet għat tnaqqis fit-tħaħen u trap iswed li kien jispiċċa fil-btieħ u l-bjut ta' residenti fin-nofsinhar ta' Malta, l-aktar tal-Marsin u Xlukkajri. Żewġ power stations li mhux vera naqsu l-emissions minn kemm kellna qabel. Sansitra stqar li bil-qalba l-gass żdiedu l-emissjonijiet fl-arja. Issa għandna problema li taħt dan il-Gvern stess dawn il-power stations żiedu l-emissions fl-arja. U approvaj xejjen argumenti tal-esperti fosthom ta' inġiniera li tkellmu dwar il-bidla pożittiva li jagħmel pajjiżna meta qaleb għal gass u bekk tnaqsu bi kwantitajiet kbar it-tunnellati ta' emissjonijiet fl-arja. Jista' jqum enġinier u jipprova biex joġob il-Gvern jgħid mod ieħor? Id-Deputat Nazzjonalista li kien parti mill-Gvern li vvota bil-qalb biex jolew il-kontijiet ta' dawlu l-ilma qal li torku qalbu b'din il-qalba l-gass li fi kliemu waslet għal sitwazzjoni diżastruża. Imma torokni qalbi kif tiġi f'dan il-Parlament u titkellem fuq problema tant attwali, fuq sitwazzjoni tant diżastruża. Waqt li sostna li d-deċiżjoni tal-Gvern li jaqleb għal gass qed tipperikola l-ħajja tan-nies, qal li ma jiflaħx jisma' li l-power stations bil-gass naqsu tħaħen fl-arja. Għax ma flaħx nisma' il-min jgħid li bil-power plant il-ġdida tal-gass naqqas l-emissions? Vassallo stqar dan meta bosta studji li saru fl-aħħar snin u rew li mindu pajjiżna bidel il-politika tal-enerġija l-emissjonijiet tal-gassijiet tad-diossidu tal-karbonju naqsu sostanzjalment, tant li residenti ma baqgħux jilmentaw dwar trap iswed fid-djar tagħhom.